ser imexxi Fader Filip Kutajjar, Kapuċċin, il-meditazzjonijiet mill-Wisq Reverendu Patri Provinċjal Fader Martin Mikallef. Fuq l-orgni għandna lil Patri Anton Briffa Kapuċċin li ser jgħinna wkoll għal waqt il-kant. Nistedinkom inqumu bil-wifqa ħalli għal waqt l-intronizzazzjoni tal-kelma inkantaw l-innu Fik it-tama numru 1 mill-kodba tal-kant Għanjiet il-ġema. Fik it-tama mulaj aħna wliedek, enna lina u saffina midnub, jixal fruħna l-imħabba li tlifna, tina l-faraġ li saħħa fil-qlub. Isma talbna tħares lejn ħtitna, inżel ħdejna roddilna l-ħelsien, ejja fina biex ruħna bla ħtija tgħix il-ħajja li nsejna maż-żmien. Amen. Mija ukoll. Imma l-Ispiritu Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kieġobkom ibqgħu bil-wifqa għal qari tal-Evanġelju. Se nkantaw l-Alleluja. Il-kelma tal-Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, imma bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Ikompli l-qari mill-Evanġelju skont San Luqa.
Fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari, meta Ponzio Pilato kien gvernatur tal-Lodija, Erodi tetrarka tal-Galilija, ħoħ Filippu tetrarka tal-Artijiet ta' Iturja u ta' Trakonja, u Lizanja tetrarka ta' Abileni, fi żmien meta l-uffiċċju ta' Qassis il-Kbir kien fidejn Anna u Kajfa, il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan ixandar ma'mudija tandima għal maħfra tad-nubiet, kif kien hemm imniżżel fil-ktieb tal-profeta Iżajja. Leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Ħejju triq tal-mulej, idrittaw il-modijiet tiegħu. Kull wiet jimtela, kull muntanja għolja titbaxxa. Il-modijiet mawġa jidrittaw, u triqat imħarbta jitwittew. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Din hi il-kelma tal-mulej. vers jisseparaw ir-rakkonti ta' twelid u ta' tfulija ta' Ġesu, jew kif insibuhom bħala l-Evanġelju tal-infanzja, mill-kumplament tal-Evanġelju permezz tas-silta li l-Knisja se tipproklama f'dan it-tinħat tal-Avvent. Meħuda mill-ewwel 6 versi tal-kapitlu 3 tal-Evanġelju skont San Luqa. Nistgħu ngħidu li din is-silta tagħti bidu għall-Evanġelju propju. Mhux biss minħabba li minn issa il-qudiem San Luqa jibda jaqbel mar-rakkont ta' San Mark li minnu ħafna mill-materjal tiegħu, imma wkoll minħabba li San Luqa b'mod espliċitu fl-Atti tal-Apostli jiġbor il-ħajja ta' Ġesu bl-espressjoni dak kollu li ġara mal-Ludija kollha, billi jibda mill-waqt wara li Ġwanni kien xandar il-Magħmudija, dan issa kellu jkun ukoll il-waqt li fih Ġesu jibda l-missjoni tiegħu. Għalhekk xi wħud huma tal-fehma li meta niġu biex ninterpretaw din l-ewwel parti tal-Evanġelju skont San Luqa, għandna nżommu f'moħħna il-mod kif dan l-Evanġelista qasam l-istorja tas-salvazzjoni. Fil-fatt permezz ta' din is-silta hawnhekk ninsabu fuq il-linja li tiddistingwi jew taqsam żewġ perjodi differenti minn xulxin. L-ewwel għandna il-perjodu ta' Iżrael li joħodna mill-ħolqien sa' Ġwanni l-Battista, dak li San Luqa isejjaħlu bħala il-liġi u l-profeti, jiġifieri it-Testament il-Qadim. Kif naqraw f'San Luqa kapitlu 16, vers 16, meta l-Evanġelista jgħidilna sa żmien Ġwanni kien hawn il-liġi u l-profeti. Minn żmien Ġwanni l-hawn qiegħda tixxandar is-saltna ta' Alla. F'dan is-sens mela Ġwanni l-Battista mhuwiex biss il-prekursur, dak li ġie qabel il-mulej, imma Ġwanni huwa wkoll figura transitorja li jinawgura iż-żmien ta' Ġesu. Ġwanni iltaqgħu miegħu l-ewwel darba fir-rakkonti ta' twelid ta' Ġesu. Iżda bil-mod il-mod aktar ma nkomplu naqraw fl-Evanġelju ninnutaw kif San Luqa jibda isejjaħlu bl-isem li baqa' magħruf biha fit-tradizzjoni Nisranija,
l-isem ta' Ġwanni l-Battista. Fis-silta tagħna dan il-personaġġ għadu qed jiġi ppreżentat sempliċement bħala Ġwanni bin Zakkarija, titlu illi jieħodna lura fil-paġni tar-rakkonti ta' tħabbira ta' Ġwanni fej permezz tal-intervent divin wassal għat-twelid ta' iben lil Zakkarija, saċerdot fit-Tempju ta' Ġerusalem u lil Elisabetta mara imdaħla fi żmien li ma setax ikollha wlied. Ir-referenza fis-silta tagħna l-Ġwanni bin Zakkarija tfakkarna wkoll fil-weda li l-Arkanġlu Gabriel kien għamel lil Zakkarija meta qallu li t-twelid ta' iben kien sejjer isir kien permezz ta' dan it-twelid dan l-iben kien se jerġa' jreġġa' ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej ħalli lesti poplu imħejji sewwa għall-mulej. Mhux biss, imma l-isem ta' Ġwanni bin Zakkarija ifakkarna f'dak li Zakkarija jtenni fit-twelid ta' ibnu, meta fil-kantiku tiegħu jgħid u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktaroli. Rwol li issa Ġwanni kien wasal il-waqt għalih biex iwettqu fil-ministeru tiegħu bħala dak li kellu jmur qabel il-mulej sabiex iħejji it-triq għalih. Dan il-mod nistgħu napprezzaw ukoll kif San Luqa jfassal in-narrattiva tiegħu billi bil-mod il-mod imexxi lil Ġwanni l-Battista għaċ-ċentru tal-istorja permezz tal-missjoni profetika tiegħu. Imma mbagħad Ġwanni iżul miċ-ċentru biex floku jidħol Ġesu l-iben ta' Alla, dak li għalih Ġwanni kien qed iħejji triq. Dak li rridu ninnutaw f'dan il-pjan huwa li r-riżultat tal-Ministeru tal-Battista jieħu żewġ forom. L-ewwel huwa iħejji poplu lest biex jilqa' lil dak li kellu jiġi sabiex jagħti s-salvazzjoni mwieda. It-tieni, fil-waqt li jagħmel dan, Ġwanni ħoloq ostilità kontrih, oppożizzjoni kontra tiegħu, sakemm fl-aħħar ġie mixħud il-ħabs u qatluh. Sabiħ imma ninnotaw ukoll kif minkejja dan kollu, minkejja l-oppożizzjoni li ġarrab Ġwanni, il-pjan ta' Alla ma waqafx, imma baqa' għaddej. Dan jiġri wkoll fl-istorja ta' Ġesu. Ġesu wkoll iġarrab oppożizzjoni sakemm jiġi maqtul. Imma l-istorja tkompli permezz tal-Knisja tal-bidu, magħmula minn dawk li jemmnu f'Ġesu. Mistoqsija li nagħmlu allura hija xi jfisser dan kollu. Ifisser illi għalkemm l-istorja l-ewwel tiffoka fuq Ġwanni imbagħad fuq Ġesu, din mhijiex l-istorja tagħhom. Minflok l-attur ewlieni f'din in-narrattiva huwa Alla nnifsu u lan l-iskop tal-pjan divin tiegħu. Dan il-pjan iżda kellu jħabbat wiċċu ma' qawwiet opposti bħalma kienu r-Rumani, il-mexxejja Lut u x-xitan innifsu li l-kol għandhom rwol importanti x'jilagħbu fir-rakkont tal-Evanġelju. Huwa b'dan f'moħħna li rridu nippruvaw naqraw u nifhmu l-ewwel vers tas-silta li qed nimmeditaw fuqha. Vers twil li fih jissemmew serje ta' personaġġi, 7 b'kollox, in-numru perfett fl-Iskrittura. 5 minn dawn kienu mexxejja ċivili, 2 l-oħra huma mexxejja reliġjużi. Il-fatt li San Luqa kien se jirrakkont il-fatti, il-ġrajiet li San Luqa kien se jirrakkonta, isaħħu jgħidilna fis-sena 15 tal-ħakma ta' Tiberju Ċesari. M'għandniex idea minn fejn San Luqa seta' wasal għal din id-data jew għal liema kalendarju kien qed isegwi. Fil-fatt l-ewwel tas-sena kienet meqjusa differenti minn kalendarji differenti ta' żmien Ġesu. Biex nagħtu eżempju, kellna il-kalendarju Ġuljan
Fil-ewwel tas-sena kienet tkun l-ewwel ta' Jannar. Kienna l-kalendarju ludi fejn l-ewwel tas-sena kienet taħbad l-ewwel tax-xahar ta' Nisan. Kienna wkoll il-kalendarju Sirjan fejn l-ewwel tas-sena kien jaħbad l-ewwel ta' Ottubru jew ta' Tixri. Skont l-użanza tal-Imperu Ruman, is-snin tas-saltna ta' Sultan kienu jibdew jgħoddu mid-data tal-intronizzazzjoni tal-Imperatur il-ġdid. F'dan il-każ, is-saltna ta' Tiberju kienet tot mill-mewt ta' Awgustu, allura il-15-il sena ta' Tiberju kienet tiġi b'wieħed ieħor Awwissu Settembru tas-sena 28 l-aktar tas-sena 29 wara Kristu. It-tieni personaġġ li jissemma huwa Ponzju Pilatu li kien gvernatur tal-Ludija. Fil-fatt Pilatu kien il-prefett tal-Ludija mis-sena 26 sas-sena 36 wara Kristu, kif naqraw fil-kitbiet tal-istoriku Ludi Giuseppe Flavio. Pilatu jilgħab rwol importanti fl-Evanġelju kif naqraw kemm fl-Evanġelju kif ukoll fl-Atti tal-Apostli. It-tielet personaġġ li jissemma huwa Erodi tetrarka tal-Galilea. Dan huwa Erodi Antipas. Huwa kien nominat mir-Rumani bħala mexxej tal-Galilea wara l-mewt ta' missieru Erodi l-Kbir fis-sena 4 qabel Kristu sas-sena 39 wara Kristu. Meta mbagħad tneħħa u ġie eżiljat minn Kalikola minħabba l-ambizzjonijiet tiegħu meta rid isir sultan. Huwa jilgħab ukoll parti aktar tard importanti fl-Evanġelju meta jidħol fix-xena ma' Pilatu fir-rakkonti tal-Passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Imbagħad sa Luqa jsemmi serje ta' 3 personaġġi ċivili oħra. Meta jgħid hu Erodi, Filippu tetrarka tal-artijiet tal-Liturija u ta' Trakonija u Lisanja tetrarka ta' Bileni. L-ebda wieħed minn dawn il-personaġġi ma jissemma fir-rakkonti tal-Vanġelu jekk mhux din is-silta. Ma dawn il-mexxejja ċivili sa Luqa iżid ukoll referenza għal mexxejja reliġjużi Lut meta jikteb hekk. Fi żmien meta l-uffiċċju tal-Qassis il-Kbir kien fidej Anna u Kajfa. Interessanti ninutaw li għalkemm sa Luqa juża il-kelma Qassis il-Kbir fis-singular, l-Evanġelista isemmi żewġ u mhux wieħed Qassis il-Kbir. Anna kien magħżul Qassis il-Kbir mill-Gvernatur Ruman Supplicius Quirinus fis-sena 6 wara Kristu u baqa' f'din il-pożizzjoni sakemm tneħħa fis-sena 15. Madankollu huwa baqa' jeżerċita influss qawwi fuq il-ħajja reliġjuża Ludija kif naqraw f'testi differenti tal-Evanġelju, inkluż fil-kapitlu 18 ta' San Ġwan. Kif se ninterpretaw ir-referenza għal daw is-7 personaġġi fil-bidu tal-Ministeru ta' Ġwan il-Battista li jħabbar il-bidu tal-Ministeru ta' Ġesu? Dan is-sinkronizmu f'San Luqa kapitlu 3 jipprovdi xi ħaġa aktar minn sempliċiment xenarju storiku. Il-preżenza ta' dawn il-personaġġi ċivili u reliġjużi diġà tħabbar it-tensjoni li fihom ser isaħħu l-ġrajiet li l-Evanġelista kellu xirrakkonta kemm fl-Evanġelju kif ukoll fl-Atti tal-Apostli, it-tnejn miktuba minn San Luqa. F'dan is-sens, daw il-personaġġi jirrappreżentaw l-arroganza quddiem l-umiltà tal-kelma ta' Alla, imħabbra l-ewwel mill-Battista imbagħad minn Ġesu. Mela l-ewwel żewġ versi tal-kapitlu 3 ta' San Luqa iridu nippruvaw naqrawhom u ninterpretawhom fid-dawl tal-Magnificat, fejn fil-fatt naqraw kif il-mulej niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom biex olla li ċkejknin, xi ħaġa li skompli sseħħ fl-Evanġelju u fl-Atti. Fuq kollox permezz ta' dawn l-ismijiet San Luqa jrid jurina
li dak li kien qed jirrakkonta ma kienx importa biss lil xi kantuniera partikolari f'xi parti mwarba tad-dinja. Imma l-ġrajiet li jirrakkonta dan l-Evanġelista kienu ġrajiet li kien se jkollhom effett universali, inkluż fuq il-ħajja tagħna. Aħna li jemminna f'dak li Ġwanni ġie biex iħejji it-triq għalih. Bil-kodba tal-kant se ninkantaw l-ewwel 3 strofi tal-innu jinstema' fl-oli, l-innu numru 2. Jinstema' fl-oli tas-smewwit laħen li keċċid l-amijiet. In-nas jitirfu il-bnedmin jittawwa lil-mulejħani. Jammuh biżżejjed iddawwart mindu tal-qija ta' dik l-art. Itla ja xemxu ġib mill-ġdid min flok id-denni id-dawl tal-ġid. Araw ħaruf mis-sema ġej biex mill-ħtijiet iħolna b'xejn. Bajnejna mxarba kollha dmuħ il-maħfra l-ħnina nitolbu. Ħanadu issa għat-tappa li jmiss tal-lezzjo dik li tissejjaħ il-meditazzjo. E kif l-Evanġelista Salluha jagħtina l-lista tal-mexxejja ċivili u reliġjużi sabiex jintroduċi s-silta tagħna huwa jkompli jgħidilna hekk. Il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Din l-affermazzjoni li tagħtina l-isem ta' missier Ġwanni
u li segwi l-lista ta' ismijiet ta' mexxejja ta' żmien tgħinna nidentifikaw lil Ġwanni bħala profeta fit-tradizzjoni antika tat-Testament il-Qadim. Dan minħabba li din is-sentenza tidwi numru ta' testi profetiċi li jqedu wkoll il-profeti f'kuntest storiku ta' mexxejja nazzjonali, filwaqt li fl-istess ħin jirrakkontaw is-sejħa tal-profeta. Pereżempju, jekk nieħdu l-Ministeru ta' Iżajija, naqraw fl-ewwel vers ta' dan il-ktieb fejn Iżajija wettaq il-Ministeru tiegħu fi żmien Użija, Ġotam, Aħas, Heżekija, Slatin ta' Ġuda. Hekk ukoll il-Ministeru tal-Profeta Ġeremija fl-ewwel 3 versi ta' dan il-ktieb naqraw li dan seħħ fi żmien Ġosija bin Amos, Sultan ta' Ġuda, fis-sena 13 tas-saltna tiegħu, fi żmien Ġojakim bin Ġosija, Sultan ta' Ġuda, sa tmiem is-sena 11 tas-saltna ta' Sedekija bin Ġosija, Sultan ta' Ġuda, sa meta n-nies ta' Ġerusalemm ġew eżiljati fil-5 xahar. Eżekjel il-profeta wkoll jibqa' jilqa' l-attività profetika tiegħu billi fil-bidu ta' dan il-ktieb naqraw hekk. Fis-sena 30 fir-4 xahar fil-5 tax-xahar fost li t-turufnati fil-5 tax-xahar meta s-Sultan Ġojakim kien ilu 5 snin it-turufnat. Hekk ukoll il-profeti Ħosea, Mikea, Ħaggai, Zakkarija, is-sejħa tagħhom bħal dik ta' Ġwann il-Battista hija marbuta ma' reġjuni u ma' slaten politiċi. Mela meta Salluqa jippreżenta lil Ġwann il-Battista fid-dawl tal-lista ta' mexxejja ċivili li jsemmi, huwa kien qed jimita dal-istil tal-kitba profetika sabiex jippreżenta lil Ġwanni fil-linja tal-profeti tat-Testament il-Qadim. Dan ikompli jidher bl-użu tal-espressjoni il-kelma tal-mulej ġiet fuq Ġwanni bin Zakkarija fid-deżert. Espressjoni li tintuża wkoll fil-bidu tal-kodba profetiċi sabiex juru li s-sejħa li kien qed jirċievi l-profeta kienet sejħa ġejja minn Alla. Kontrarju għal San Matteu u San Mark, Salluqa ma joffri l-ebda deskrizzjoni tal-ħajja ta' Ġwann il-Battista, bħalma jagħmlu San Mark u San Matteu bid-deskrizzjoni tal-ikel u tal-ilbies ta' Ġwanni. Minflok Salluqa jikkonċentra fuq il-post fejn Ġwanni kien, id-deżert. Din ir-referenza taqqat ma' dak li diġà nsibu fil-kapitlu 1 vers 80. Fejn wara twelid ta' Ġwanni u l-kantiku ta' Zakkarija, l-Evanġelista jikteb dan il-kliem. It-tifel kiber u s-saħħaħ fruħu u baqa' jgħix fid-deżert sa dakinhar li ħareġ quddiem Iżrael. Minkejja li Salluqa ma jispeċifikax għal liema deżert kien qed jirreferi, il-fatt li fil-vers ta' wara l-vers 3 jgħidilna li Ġwanni ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan jindika li huwa kien qed jirreferi għad-deżert ta' Ġuda bħalma naqraw f'San Mark fil-kapitlu 3 vers 1. Id-deżert huwa xenarju suġġestiv tipiku bibliku maqud direttament mal-passat tal-ħajja tal-poplu ta' Iżrael. Jew aħjar maġrajiet formattivi fil-ħajja ta' Iżrael bħala poplu. Fuq kollox id-deżert ifakkarna fil-ġrajja tal-Esodu, fil-mixja tal-Lut, mill-art tal-Eġittu, mill-Jasar, sal-art imwieda. Huma kellhom jaqsmu jimxu fid-deżert sakemm irċevew il-wieda tal-art li tom il-mulej. L-istoriku ludi kontemporanju tal-Evanġelisti Giuseppe Flavio jinformana li f'dan l-istess żmien kien hemm numru ta' persuni oħra Lut li riedu u xtaqu jġibu tiġdid fil-ħajja ta' Iżrael u li bħal Ġwanni wkoll għażlu id-deżert bħala l-post
tal-ministeru tagħhom. Kontrarju għal San Mark li jgħidilna li kienet tmur għand Ġwanni il-Ludija kollha u n-nies kollha ta' Ġerusalemm, San Luqa ma jsemmi xejn minn dan. Minflok huwa jippreżenta lil Ġwanni bħala profeta itineranti meta jikteb. U ġie fl-inħawi kollha ta' madwar il-Ġordan ixandar magħmudija tandima għal maħfra ta' dnubiet. Ġwanni ma kienx uniku jew oriġinali fil-mod li għażel li l-ministeru tiegħu jikkonċentra fuq ix-xandir u fuq il-magħmudija. Fi żmienu kien hemm movimenti oħra differenti li kienu jipprattikaw tip ta' ħassil ritwali bħalma kienu l-Esseni, grupp reliġjuż li marru joqogħdu fid-deżert f'Qumran rib il-Baħar il-Mejjed. Kontrarju għal dawn li fid-deżert kienu jistudjaw il-liġi u jħarsuha b'raqqa kollha, Ġwanni mar fid-deżert jagħmel magħmudija tandima. Dan ifisser li l-kontenut tax-xandir tiegħu u l-magħmudija tiegħu huma marbuta flimkien b'mod inseparabbli għaliex it-tnejn huma marbuta mal-indiema. Il-kelma indiema maquda mar-rit tal-magħmudija li kien jagħti Ġwanni titraduċi l-kelma bil-Grieg metanoia jew xub bil-Grieg bil-Ludi, kelma li timplika bidla fir-rotta, bidla fil-ħsieb. Dan il-mod il-magħmudija tandima mogħtija minn Ġwanni fid-deżert kienet qed twettaq il-profezija ta' Gabriel l-Arkanġlu meta ħabbar it-twelid ta' Ġwanni huwa jgħidlek lil Zakkarija. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktaroli u tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni permezz tal-maħfra ta' dnubietu. Għall-Evanġelista San Luqa il-maħfra ta' dnubiet hija element kostanti tal-aħbarijiet tajba tal-Evanġelju. Hekk pereżempju Kristu l-xoxt jispjega lid-dixxipli meta derilhom u qalilhom hekk kien miktub li l-Messija jbati fit-tielet jum iqum mill-imwiet u li l-indiema għall-maħfra ta' dnubiet tixxandar f'ismu lill-ġnus kollha. Hekk ukoll jispjega Pietru meta fil-bidu tal-Atti jiġi interrogat mis-Sinedriju. Pietru jgħidlek fil-kapitlu 5 tal-Atti: Alla olla lil Ġesu fil-leminija tiegħu u għamlu kapu Salvatur biex jagħti lill-Iżrael l-indiema u l-maħfra ta' dnubiet. L-indiema u l-maħfra ta' dnubiet mela huma marbutin flimkien kemm fl-Evanġelju ta' San Luqa kif ukoll fit-tieni volum li ħallinna il-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Li tindem huwa sinonimu għall-iddur. Il-qarrejta tal-Evanġelju fil-fatt diġà ġie infurmat fit-twelid ta' Ġwanni li l-ħidma ta' Ġwanni kellha tkun li jreġġa lura din il-kelma li jreġġa lura lil ħafna minn ulied Iżrael lejn il-mulej Alla tagħhom. Għalkemm l-enfasi fuq l-indiema matul l-Evanġelju ta' San Luqa tista' tinftiem li qed tagħmel ta' xi ħadd li qed jagħmel azzjoni li hija azzjoni tal-bniedem aktar importanti mill-grazzja ta' Alla, dan fil-fatt mhuwiex il-każ. L-indiema fiha nfisha mifhuma bħala xi ħaġa li jagħti hekk pereżempju turi r-reazzjoni ta' dawk li semgħu il-Pietru fl-Atti fil-kapitlu 11 vers 18 fejn naqraw. Meta semgħu dan il-kliem siktu u bdew jagħtu glorja lil Alla u jgħidu: Mela Alla lil pagani ukoll tom l-indiema li twassal għal ħajja. Dan juri li l-indiema hija rigal ta' Alla lil bniedem u mhux azzjoni tal-bniedem fiha nfisha. Dan ifisser ukoll li għal San Luqa l-bniedem ma jdurx lejn direzzjoni ġdida u ma jikkonvertix bil-qawwa tiegħu. Imma l-grazzja ta' Alla għal mill-lest li jilqa' dak li huwa għandu xejt
permezz tal-qaddej tiegħu bħalma kien Ġwanni l-Battista. Wara referenza għal mamudija ta' ndima u għal maħfa ta' dnubiet li kellu jwettaq Ġwanni fid-deżert, San Luqa fil-versi ta' wara l-versi 4 sa 6 jgħaddi biex jispjega din l-attività ta' Ġwanni permezz ta' kwotazzjoni meħuda minn Iżajija. Naqraw hekk. Kif kien imniżżel fil-ktieb tal-profezija ta' Iżajija, leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, ħejju it-triq tal-mulej, iddrittaw il-modijiet tiegħu, kull wied jintela, kull muntanja u għolja titbaxxa, il-modijiet mawġa jidrittaw, it-triqat imħarbta jitwittew u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Nistgħu ngħidu li japplikaw dan it-test meħud mid-Deutero Iżajija fil-kapitlu 40 ta' Iżajija vers 3 għal Ġwanni l-Battista. Fil-waqt li l-4 evanġelisti jidentifikaw il-Ġwanni bħala il-leħen ta' dak li kien qed jgħajjad fid-deżert. Fl-Evanġelju skont San Ġwann imbagħad huwa Ġwanni stess li japplika għalih innifsu din il-kwotazzjoni minn Iżajija. San Mattew, San Marku, San Ġwann jikkwitaw hawnhekk minn Iżajija kapitlu 40 vers 3 fil-waqt li San Luqa li minnu qed naqraw iħalli barra dik il-parti minn San Mark li mhix meħuda minn Iżajija fil-waqt li jkompli il-kwotazzjoni sal-vers 5. Il-fatt li din il-kwotazzjoni hija identika fit-tliet Evanġeli sinottiċi turina li dan it-test mit-Testament il-Qadim kien diġà irċieva interpretazzjoni kristoloġika fit-tradizzjoni nisranija bikrija. Dak li interessanti nkunu nafu hija li l-komunità tal-Esseni f'Qumran kienu wkoll japplikaw dan it-test għalihom. Meta il-modija jew it-triq li kellhom iħejju għalihom kienet tiġi interpretata bħala referenza għall-istudju tal-liġi. Fil-waqt li għal Ġwanni it-triq kienet il-mamudija ta' ndima. Fil-kuntest oriġinali li għalih kitbet din is-silta minn Iżajija, il-leħen tal-ħabbar kien qed iħabbar ir-ritorn tal-poplu ta' Iżrael mill-eżilju tal-Babilonja. Immexxija mill-mulej Alla, il-poplu kellhom jaqsmu mid-deżert bħal f'purċissjoni sakemm jaslu fl-art ta' missirietom. Dan it-test Bibliku mela huwa test ta' tama, ta' faraġġ u ta' ferħ. Issa imma hemm bidla importanti x'ninnutaw f'dan it-test minn Iżajija kif jiġi applikat minn San Luqa. Fej referenza għal mulej, ħejju triq għal mulej, hawnhekk ma tibqax issa referenza għal Jahwe. Imma ħejju triq għal mulej issir referenza għal Ġesu. Ħejju it-triq għal Ġesu. U allura wkoll referenza għal modijiet tiegħu mhumiex il-modijiet ta' Jahwe fl-Antik Testament, imma dawn huma il-modijiet tal-Messija li issa kien ħafna fil-qrib. San Luqa jurina li Ġwanni huwa l-leħen li se jerġa' jħabbar dan kollu. Il-kliem ta' Iżajija issa seta' jinqara b'mod ġdid permezz tal-ġrajiet li San Luqa se jinterpreta fid-dawl tal-ġrajiet marbuta mal-ħajja ta' Ġesu, il-Messija mwiet. Il-fatti San Luqa iħalli barra il-vers 5 ta' Iżajija li jgħid u tfittx il-glorja tal-mulej. Dan għaliex għal dal-Evanġelista il-glorja ta' Kristu Ġesu tingħata lilu fit-tluħ tiegħu fis-sema, ġrajja prefigurata fit-trasfigurazzjoni u li kellha terġa' tintwera fil-parusija, fit-tieni miġja ta' bejn il-bniedem fuq l-art. Tajjeb ninnotaw ukoll l-enfasi fuq l-aħħar vers tal-kwotazzjoni minn Iżajija li tgħid hekk.
u l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Bl-inklużjoni ta' dan il-vers li nsibuh f'San Luqa biss u mhux fl-Evanġelji l-oħra, dan l-Evanġelista jgħaqqad dak li nsibu hawn ma' dak li diġà kellimna fuqu fl-episodju tal-preżentazzjoni ta' Ġesu fit-Tempju. Meta xwejjaħ xmun janni lil mulej dan il-kliem: is-sosi tista' tħalli l-qaddej tiegħek imur fis-sliem skont kelmtek għaliex għajnej jaraw is-salvazzjoni tiegħek li jint ħejjejt għall-popli kollha. Li l-Evanġelista San Luqa jenfasizzah b'qawwa kbira kemm fl-Evanġelju kif ukoll fl-Atti tal-Apostli. Jiġifieri li s-salvazzjoni tema importanti ħafna f'dan l-Evanġelju li xi darba kienet marbuta biss mal-poplu Ludi, issa permezz ta' Ġesu din l-istess salvazzjoni kienet se tingħata lill-popli kollha. B'dan il-mod San Luqa jisħaq kontinwament fuq l-universalità tas-salvazzjoni nisranija, inkluż lilna li qed nimmeditaw fuq dan it-test sabiħ. Ġwanni li ġie jħejji t-triq tal-mulej jurina li r-rigal tal-Messija, is-salvazzjoni, huwa rigal li se jilħaq lilna lkoll. Ħankantaw l-ewwel 4 strofi tal-innu Ejja Fostna numru 5.
fostna mulej biex tifdina mid-dnub bis. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Ferħanin fil-mulej u b'qalb waħda nistennew il-ħellis tal-bnedmin. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Sejjaħni l-mulej u semana għaliex qlubna fidmu f'strieħu fih. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Il-mulej weraħnina mawlidu u sejħolna mir-rabta ta' dnub. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Nessa l-ħtija ta' wlidu se jinżel biex iġeddet il-ħajja tal-ġnus. Ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Sennadu issa għal tappa l-oħra tal-lezzjo dik li tissejjaħ l-operazzjo fejn nippruvaw anke ninterpretaw inlaħmu din il-kelma. Fil-persuna ta' Ġwan il-Battista nistgħu naraw il-karatteristika fundamentali tal-istorja kollha tal-poplu ta' Iżrael. L-istennija. Dan iż-żmien ta' stennija issa kien żmien li se jintemm. Il-mulej kien fil-qrib u għalhekk kien meħtieġ dan il-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert sabiex jitwettqu s-sitt azzjonijiet li semmi l-kwotazzjoni minn Iżajija. L-ewwel li nħejju t-triq tal-mulej, it-tieni li nidrittaw il-modijiet tiegħu, it-tielet li jintela kull wied, ir-raba' li titbaxxa kull muntanja u kull għolja, il-ħames li jiġu drittati il-modijiet mawġa u s-sitta li triqati mħarbta jitwittew. Interessanti l-ewwel azzjoni li fiha tissemma triq, kelma li sissa Luqa diġà uża darbtejn oħra. L-ewwel fil-kapitlu 1 vers 76 u inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-aktar għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu. Imbagħad fil-vers 79 u jmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-slim. Interessanti li din il-kelma triq fl-Atti tal-Apostli issir it-titlu li bih dew jissejħu id-dixxipli jew il-Knisja. Illum isejħulhom l-insara fil-bidu tal-Atti jissemmew bħala it-triq. Xi fisser tħejji triq tal-mulej? Li tfisser tħejji triq tal-mulej hija nfisser b'serje ta' azzjonijiet li l-kull juru li triq kellha tillixxa
sabiex meta jasal il-mulej isiba sabiħa u tajba biex jgħaddi minnha. Dan hu l-avvent. L-avvent huwa żmien li fih jiena u intom il-kol flimkien irridu niddrittaw modijiet, irridu nimlew widin, irridu nbaxxu għolijiet, irridu niddrittaw modijiet mawġa u rridu wittu triqat imħarbta fil-ħajja tagħna. Dan jitlob minna ħafna umiltà quddiem muntanji għoljiet tas-supervja tagħna u tad-dnub tagħna. L-eżempju tagħna jibqa' Ġwanni li l-post fejn laqtitu l-kelma ta' Alla ma kienx il-palazzi tal-gvernaturi li jissemmew fil-bidu ta' din is-silta, ma kienx il-palazzi tas-supervja tal-arroganza, imma l-kelma ta' Alla laqtet il-Ġwanni fid-deżert, il-post li fl-Iskrittura huwa rappreżentat bħala lokalità li tikxef xemm fil-qalb tal-bniedem. Xemm fil-qalb tagħna, x'kien hemm fil-qalb tal-poplu ta' Alla li minkejja l-imħabba kbira li biha Alla ħabbu baqa' poplu ingrat marbut ma' tantidoli folozz li ma kienx kapaċi allura jidritta l-modijiet tal-mulej li jimla l-widin, li jbaxxi l-muntanji, li jidritta l-modijiet mawġa u li triqat imħarbta iwittihom. Huwa f'dan id-deżert li Ġwanni jibriedka l-mamudija tal-indima, tal-bidla tal-qalb. F'dan it-tieni ħadd tal-avvent il-Knisja qed titfana wkoll f'dan id-deżert. Sabiex nerġgħu nisimgħu s-sejħa ta' Ġwanni l-Battista li hija sejħa ta' tama kbira. Ġwanni li jagħmel użu mill-kliem ta' Eżajija, kapitlu 40 kif rajna, li huwa qari li fiħalla jwiegħed il-poplu il-faraġġ tiegħu. Meta jgħidlu jiżgurah li kien wasal iż-żmien li kien se jirritorna lejn l-art imwiegħda wara l-esperjenza tal-eżilju. Dan huwa l-avvent. L-avvent huwa żmien ta' tama li turi l-aħħar sentenza tal-profezija. U l-bnedmin kollha jaraw is-salvazzjoni ta' Alla. Kif rajna l-kelma salvazzjoni hija kelma ċentrali ħafna fit-teoloġija ta' San Luqa, kemm fl-Evanġelju kif ukoll fl-Atti tal-Apostli. Din is-salvazzjoni li oriġinarjament kienet imweda biss lill-poplu ta' Alla, issa se tingħata lil kulħadd, lil tant persuni li kienu lesti li jemmnu f'Ġesu. Dan huwa r-rigal li l-mulej irid jgħaddililna f'dan iż-żmien tal-avvent. Din hija l-aħbar it-tajba li l-Knisja trid waslinna hekk aħna nitlu f'din it-tieni ġimgħa li Kristu huwa Salvatur kif kantaw l-anġli fit-twelid tiegħu. U jekk Kristu huwa Salvatur, ix-xewqa tiegħu hija li jasal fil-ħajja tagħna, fil-qalb tagħna, ħalli jkun jista' jagħtina il-grazzji tiegħu. Nomi l-wifqa ħalli nkunu nistgħu nħallu l-Ispirtu Santu jagħmel minn din il-kelma talba. President sejjer jintroduċina u mbagħad dawk li jixtiequ jgħidu xi talba jagħmlu dan b'vuċi għolja. U nwieġbu billi nkantaw flimkien Te rogamus audinos.
u l-kol kemm aħna bħalissa wara li smajna il-kelma, fiduċja u fidi sħiħa f'Alla nitolbuh il-ħtiġijiet kollha li għandna bżonn, speċjalment f'dan il-mument speċjali, żmien ta' grazzja, żmien l-avvent. Nitolbu l-ewwel qabel kollox għall-Knisja mqazza, l-Papa, l-Isfijiet, is-Saċerdoti, il-konsagrati u l-lajċi. Billi f'dan iż-żmien tar-Randan, f'dan iż-żmien tal-avvent nimxu l-mixja tal-indiema u l-konverzjoni li għaliha l-Knisja qiegħda tistedinna permezz tal-kelma. Dik il-konverzjoni li twassalna għas-salvazzjoni nitolbu. Flimkien. Te rogamos audinos. Nistidnukom biex tresqu istat talb spontanju minn ħatakom. Nitolbu. Te rogamos audinos. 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 Niġbru t-talb kollu tagħna fit-talba li għallimna ħuna u sidna Ġesu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewi jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna,
bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la tdaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mid-deni. Taffi mulej il-kolla tijek. Il-qattal b'umli li għaminnilek fl-imkien ma' s-sagrifiċi tana. U fejn ma jwaslux il-merti tana tina lajnuna int fil-ħnina tijek bi Kristus jina. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikom il-koll Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristus. Ir-roddu ħajr. Seri ninkantaw l-Angelus mill-numru 135. Lilakom mahalla baxqa inselmu lek xħint fiħiċi lodwa lanjana nulek bil-far bilana Lubna monija, Ave Maria, Ave Maria. Shim sachati zreċ, الشمس حنينة في نفس اليوم سبايا بيش خياتينا للحنا عليك نرفع فاني اسموية Ave Maria, Ave Maria. Xħin jajb min fuqna, dawl fid-dini, dal-mata tal-lejl sewdini lilek insellmu ya hom qawwija Ave Maria Ave Maria. Fil-waqt li nixtiequlkom ħafna paċi u ġid.